Is-suċċess tal-Partit Nazzjonalista huwa grazzi wkoll għal ħaddiema dedikati ta' Net Media u tal-Partit Nazzjonalista. Dan ħareġ ċar mill-laqat li saru ma' dawn l-impjegati miż-żewġ kandidati għal kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch u Adrian Delija. F'dawn il-laqat il-kandidati kellhom l-opportunità li jisimgħu l-ħsibijiet vari li qasmu magħhom il-ħaddiema li ta' kuljum ikunu qed jaħdmu sabiex ix-xandir ta' dan l-istazzjon ikun fost l-aqwa f'pajjiżna. Dan flimkien ma' xogħol li qed isir online u fil-gazzetti u x-xogħol li jsir mill-ħaddiema tal-partit. Il-kandidati spjegaw il-viżjoni tagħhom sabiex din il-kumpanija tkompli tagħmel progress kif propju għamlet fl-aħħar xhur meta Net Television kien konfermat bħala l-aktar stazzjon privat segwit f'pajjiżna. Dawn il-laqat saru fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u preżenti kien hemm fost l-oħrajn is-Segretarju Ġenerali Charles Bonello. Apparti minn hekk saru wkoll laqat mal-management illi jieħu ħsieb l-operat tal-medja fejn ġie spjegat ukoll il-ħidma illi qed issir bħalissa anke bi preparazzjoni għall-iskedi l-ġodda ta' Net Television u Net FM. Intant minn barra l-elezzjoni ta' 6 ta' Settembru f'Konvenzjoni Ġenerali imlaqqa apposta għat-tesserati, is-Sibt se ssir it-tieni ġurnata ta' early voting. Il-votazzjoni ta' Sibt tiftaħ fid-9 ta' filgħodu kemm fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll f'Għawdex. Fid-Dar Ċentrali l-votazzjoni tagħlaq fis-7 ta' filgħaxija fil-waqt li f'Tasannat l-early voting jalaq fil-5 ta' wara nofsinhar. Biex wieħed jivvota f'din l-elezzjoni irid ikun membru tal-Partit Nazzjonalista bit-tessera aġġornata skont kif stabbilit fl-istatut u fir-regolamenti. Kull tesserat irid jieħu miegħu il-karta tal-identità u littra li ġiet mibewta mill-Kummissjoni Elettorali.